Matul is-sena li għaddiet il-gvern investa 7 miljun euro f'xogħlijiet ta' tisbieħ, manutenzjoni u rranġar f'postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali madwar Malta. Ħabar dan il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes waqt żjara li jagħmel f'Taramija fis-Siġġiewi fejn fiħaġġew konklużi xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fuq il-faċċati ta' tliet blokok b'investiment ta' 300,000 euro. Minn dan il-proġett gawdew 50 familja. Il-Ministru Galdes spjega li 80% tal-proġetti ta' reġenerazzjoni tal-blokok ta' akkomodazzjoni soċjali li mdew is-sena l-oħra issa ġew konklużi. Matul dal-aħħar tliet snin investejna 7 miljun euro fil-blokki tal-housing estates madwar il-pajjiż biex irriġenerajna wkoll dawn iż-żoni wkoll din is-sena biss nfaqna mal-żewġ miljuni u 600,000 euro biex tajna numru ta' blokki ta' appartamenti dera ġdida u bekk komplejna b'dan il-proġett nazzjonali. Matul is-sena l-oħra ġew investiti ftit aktar minn 2 miljun u nofs euro oħra fir-reġenerazzjoni tal-appartamenti li minna gawdew 1400 familja. Intant l-awtorità tad-djar qed toffri wkoll skema ta' titjib u rranġar fid-djar tal-gvernu privati kif ukoll skema sabiex jiġu rranġati strutturi perikolużi. Is-sena l-oħra minn din l-iskema gawdew 150 familja. Dan fil-waqt li b'investiment ieħor ta' 750,000 euro permezz tal-iskema l-persuni b'disabilità kienet possibbli li d-dar ta' 140 persuna timbidel għal waħda aċċessibbli.